Flimkien se nelbu kull ostaklu b'saħħitna aktar minn qatt qabel jingħadni l-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni għalik. Dikjarazzjoni diretta li saret minn Adrian Delija f'indirizz il-Nazzjon wara ġurnata tal-laqgħat fil-Palazz ta' San Anton fejn il-President ta' Malta sejjaħ għad-deputati tal-Oppożizzjoni sabiex jifverifika u minnu jew le jekk numru ta' deputati u se jkomplu jirrappreżentaw lill-elettorat fil-Parlament fisem il-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija qal li fil-waqt li hu qed iġorr ir-responsabbiltajiet tiegħu bħalissa huwa l-mument fejn verament naħdmu flimkien għal ġid tal-pajjiż u għal ġid tan-nies. U l-kap tal-Oppożizzjoni illum huwa Adrian Delija għax bqajt il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Jien ir-responsabiltajiet tiegħi nafhom, stqarrejthom, iddeċidejt mhux darba biss imma kull darba li kien hemm bżonn nirrikonferma illi ħannibqa' nerfagħhom sal-aħħar. Ingħatajt mandat illi rrid nibqa' nwettqu. Wara l-iżviluppi tal-aħħar jiem Adrian Delija stqar li ma jistax jgħid illi ma weġġax b'dak illi fi kliemu stess ġabu bidejhom ċertu individwi u qal li jħossu rrabjat dwar dan kif jinsabu rrabjati wkoll ħafna partitarji tal-Partit Nazzjonalista. Sa nibqa' lejali sal-aħħar lejn it-tesserati tagħna, lejn dawk illi jagħmlu il-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija tenna li se jibqa' miftuħ għal dawk id-deputati kollha li għalissa għadhom parti mill-Partit Nazzjonalista sabiex niddiskutu u nirrikonċiljaw. Intom in-nistana li tgħoddu, intom tgħoddu għal dan il-partit u fuq kollox għalija qal Adrian Delija. Taqtawx qalbkom. Jien mhu ħanaqta' qalbi qatt. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista insisti li mhux se jabbanduna lill-partitarji jew lill-partit. Dan huwa mhux il-mument tal-Partit Nazzjonalista, dan huwa il-mument tal-Maltin. Tal-Maltin kollha. Għamlu dak illi huwa sewwa. Għamlu dak li fil-kuxjenza tagħkom temnu illi ħajwassal illi pajjiżna jitmexxa aħjar. Għax il-koll jixirqilna Malta aħjar. Robert Cremona, Net News.